L-eks ministru laburista Clayton Bartolo, issa membru parlamentari indipendenti, ħabbar illi ħireġ għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Dan ikkonfermaħ huwa stess waqt buffet breakfast u tombla illi organizza fl-aħħar jiem kif insista li hu dejjem se jibkun laburist. Jekk jiex tisimgħu il-xaħat li jgħidilkom jekk kien ixtieq għall-elezzjoni ġenerali li jmiss, ir-risposta hija iva. U jekk xaħat jgħidilkom li jgħidilkom indipendenti, Sanna. Għaxa ma ngħidilkom, laburist bond, laburistati u laburist. It-Times of Malta staqsow li l-Kap tal-Labor Leonid Mackay jekk l-eks ministru għat-Turizmu se jitħalla jirritorna mal-Labor wara illi l-partit keċċieħ b'Mackay jisħaq illi sissa għadu ma ġiex diskuss formalment. Dan ifisser li uffiċjalment Bartolo mhux qed jiġi diskuss madankollu ma eskludix il mhux talli jitħalla lura fil-Partit Laburista tal-li sansitra jippermettu li Clayton Bartolo joħroġ għall-elezzjoni ġenerali bħala kandidat tal-Partit Laburista. Bartolo kien tkeċċa mill-Grupp Parlamentari Laburista kif ukoll minn Ministru għat-Turiżmu wara li kienu żvelati pagamenti suspettużi lil mara ta' Bartolo, pagamenti li laħqu mal-50,000 euro minn kumpanija illi kellha rabta mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Hija kienet qed taħdem ukoll mal-Ministeru għal Għawdex bħala advisor waqt li kienet għadha qed tagħmilha ta' assistenta personali tal-eks Ministru.